F'konferenza virtwali l-Gvern nieda kampanja ta' informazzjoni rigward Brexit. Dan fid-dawl tat-tmiem tal-perjodu ta' tranzizzjoni għar-Renju li jinsab 50 ġurnata l-bogħod. Il-Ministru għall-Affarjiet Barranin u Ewropej Evarist Bartolo qal li l-isfidi li jġib miegħu Brexit mhumiex se jkunu faċli, iżda bħala pajjiż nistgħu nkunu preparati billi ninfurmaw ruħna b'mod konsistenti. Żied jgħid in-negozjati staġnati u ż-żmien li dejjem jafas jimbuttawna sabiex inkunu preparati għal kull xenarju. Waqt li wissa li finqas minn xarejn se jibda jinħass l-effett ta' din il-firda, il-Ministru Bartolo sostna li Malta xorta waħda se timmira li żżomm ir-relazzjoni viċin mar-Renju Unit. Dan billi ninnegozjaw mod dirett mar-Renju Unit fuq setturi li ma jikkonċernawx l-Unjoni Ewropea, mod speċjali fis-settur tas-saħħa. Aħna li għandna relazzjoni tajbin ħafna f'dak li għandu xi jaqsam mal-mediċina u ma' kura medika għal persuni tagħna. Dawk iserħu rashom għax dawk mhumiex affarijiet li huma skont ir-regoli tal-Unjoni Ewropea huma xi ħaġa li hija fir-relazzjoni bejna u r-Renju Unit. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li huwa d-dover tal-Gvern li jżomm lill-pubbliku aġġornat fuq it-tibdiliet kontinwi fin-negozjati rigward Brexit. Spjega li x-xogħol tal-Gvern ma jaqafx hawn u ħabbar li l-Gvern identifika liema setturi se jiġu l-aktar affettwati. Fost dawn hemm l-ajruport li huwa wieħed mill-aktar postijiet f'pajjiżna li se jara bidliet u għalhekk il-Gvern se jkun minn ta' quddiem biex jinforma u jassisti lil dan is-settur tant kruċjali għal Malta. Is-Segretarju Parlamentari tenna b'appell lil dawk l-eluf ta' Maltin li jgħixu fir-Renju Unit kif ukoll dawk il-Brittaniċi li jgħixu f'Malta biex jiddikjaraw ir-residenza tagħhom lill-awtoritajiet relevanti immedjatament filwaqt li dejjem jinżammu informati. Se jispiċċa żmien ta' tranzizzjoni fil-31 ta' Diċembru ta' din is-sena miegħu se jġib effetti u allura importanti illi wieħed juża l-mezzi kollha illi qegħdin inwasslu informazzjoni dwar l-effetti ta' Brexit. Intant il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb qal li x-xhur li ġejjin se jkun mument ta' verità għal pajjiżna iżda anke għall-Unjoni Ewropea. Sostna li għalkemm ma nafux eżatt se jiġri wara żmien tranżitorju, rridu nagħmlu dak kollu possibbli biex inkunu ippreparati.